Waqt ċeremonja tħabbru ir-rebbieħa tal-Youth Empowerment Awards. Dawn il-premji li huma konformi mal-ħidma tal-Gvern fl-implementazzjoni tal-politika nazzjonali taż-żgħażagħ jirrikonoxxu l-impenn u d-dedikazzjoni li l-għaqdiet taż-żgħażagħ joffru sabiex jipprovdu opportunitajiet taż-żgħażagħ. Din l-inizjattiva ġiet organizzata mill-Aġenzija Żgħażagħ bil-kollaborazzjoni tal-Kunsill Studenti Universitarji u bl-għajnuna tal-fondi mill-pjattaforma Eurodesk. Fost dawk li rebħu premju kien hemm l-Għaqda tal-Malti tal-Università li klassifikat fl-ewwel post fil-Youth Friendly Information Award. Dwar dan propju tkellimna ma' Klara Vassallo li hija uffiċjal ta' relazzjonijiet pubbliċi fi ħdan din l-Għaqda. L-Għaqda tal-Malti jirnexxilha tibbenifika minn dawn l-awards minħabba li huma ovvjament monetarji. Maħna bħala Għaqda żgħira diffiċli ħafna għalina li nkomplu għaddejjin, anki għaliex il-bażi tal-istudenti tal-Malti hija żgħira ħafna. Però fl-istess waqt huma tajjeb awards bħal dawn li jirrikonoxxu l-ħidma ta' qdiet żgħar bħalma hi l-Għaqda tal-Malti. Tkellimna wkoll ma' Elstin Mamo li jirrappreżenta l-Assoċjazzjoni tal-Lingwistika u l-Lingwa Teknoloġika. Daw l-awards naraw ma' importanti ħafna, nixtieq ningrazzja l-Aġenzija Żgħażagħ u l-KSU li ħarġu b'din l-inizjattiva. Daw l-awards huma importanti għaliex ikunu għaqdiet u studenti bħali u bħalkom illi ngħidu orraj din hija opportunità tiegħi biex insemma' leħni u biex inkompli nagħmel mill-esperjenza tiegħi fl-Università. F'diskors waqt iċ-ċeremonja segretarju parlamentari għaż-żgħażagħ ir-riċerka u l-innovazzjoni Kit Azzopartitanti irrikonoxxa l-kontribuzzjonijiet eċċezzjonali ta' diversi individwi u għaqdiet taż-żgħażagħ u l-impatt pożittiv li jħallu fis-soċjetà tagħna. Huwa spjega li ż-żgħażagħ huma fiċ-ċentru tal-politika tal-Gvern u spjega li dawn il-Youth Empowerment Awards isaħħu l-impenn favur iż-żgħażagħ fejn qed ikomplu joffru appoġġ lill-għaqdiet taż-żgħażagħ. U għatem jgħid li dawn il-premijiet jippreżentaw rikonoxximent tal-impatt li l-għaqdiet taż-żgħażagħ kellhom fuq sħabhom fl-università u fil-komunità u huma sejħa biex ikomplu jesploraw ħedejja ġodda u jkomplu jagħmlu differenza pożittiva.